Waqt li sa tmiem is-sena l-oħra kien hemm 880 kumpanija kbira f'pajjiżna li kienu konformi mal-liġi dwar l-impjieg ta' persuni b'diżabilità, dawn żdiedu bi kważi 640 din is-sena sa Ottubru. Ħabar dan il-Ministru għall-Internu x-xogħol Bajrin Kamilleri waqt li kienet wieġeb għall-mistoqsija parlamentari tad-Deputata Nazzjonalista Graziella Gallia. Permezz tal-liġi Maltija li reġgħet bdiet tiġi infurzata fl-aħħar snin mill-Gvern Laburista, kumpanija li timpjega aktar minn 50 persuna bil-forsi li ikollha 2% tal-ħaddiema b'diżabilità. F'tali nuqqas il-kumpanija trid tħallas penali annwali ta' 10,000 euro. Dan il-flus imorru direttament fi programmi ta' taħriġ għall-istess persuni b'diżabilità bħalma hi il-Fondazzjoni Lino Spiteri. Dan bilan li aktar persuni b'diżabilità ikabru l-ħiliet tagħhom u jkun iżjed faċli li jiġu integrati fid-dinja tax-xogħol b'ekonomija li tagħti iżjed opportunitajiet lil kulħadd fis-soċjetà. Fil-Parlament it-tnejn il-Ministru Kamilleri spjega li fl-2024 877 kumpanija kienu konformi ma' din il-liġi, fil-waqt li 806 ma kienux. Eventwalment wara li ttieħdu l-passi meħtieġa, dawk li ma kienux konformi niżlu għal 170 sal-aħħar ta' Ottubru li għadda. Differenza ta' 636 kumpanija iżjed konformi fuq is-sena li għaddiet, li jfisser li issa mal-1500 kumpanija qed jimpjegaw persuni b'diżabilità magħhom. Il-Ministru sostna li l-Gvernu determinat li kulħadd ikun konformi mal-liġi u minn barra li jittieħdu l-azzjonijiet legali min-naħa tal-entità Jobs Plus sema kif fil-Malta Labour Migration Policy ukoll iddaħħlu miżuri kontra min ma jimxix ma' tali obbligu legali.